Insellmilkom, illum it-tnejn 18 ta' Jannar. Nilqakom għal quddisa u r-Rużarju immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Millum sa nhar it-tnejn li ġej, il-knejjes insara kollha madwar id-dinja qed jiċċelebraw il-ġimgħa ta' talb għall-għaqda fost l-insara. Fl-Evanġelu tal-lum, Ġesu jistedinna biex inkunu maqudin miegħu bħalma l-friej huma maqudin mad-dilja. Bisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Qegħdin illum nagħtu bidu għal din il-ġimgħa ta' talb għall-għaqda fost l-insara, nitolbu biex aħna li nemmnu f'Ġesu inkunu ħaġa waħda flimkien bħalma talabu u bħalma żgur irid minna. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla. Int id-dilja tas-sew u aħna l-friej mulej ħniena. Int tistedinna biex nagħmru fik kif inti tagħmar fina, Kristu ħniena. Int tħalli l-Missier jiżbor fina dak li ma jagħtix frott ta' għaqda maħutna l-insara mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti tiġbor u tħares dak li kien imxarret, ħares bis-sliem lejn il-merħla ta' ibnek, biex dawk li ħadu ma'mudija waħda jingħaqdu fil-fidi waħda u sħiħa u jsiru ħaġa waħda bir-rabta tal-imħabba. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-littra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin. Ħuti, inħeġġiġkom jien il-priġunier tal-mulej biex timxu sewwa skont is-sejħa li biha kontum sejħin. Bl-umiltà kollha bil-ħlewwa u s-sabar, aħmlu lil xulxin fl-imħabba. Fittxu li żommu l-għaqda tal-Ispirtu bir-rabta tas-sliem. Intom ġisem wieħed u ruħ waħda, l-istess kif kontum sejħa għal tama waħda, mulej wieħed, fidi waħda, ma'mudija waħda. Alla wieħed u missier ta' kulħadd, li hu fuq kulħadd, b'kulħadd u f'kulħadd. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Aħna l-poplu tiegħu u n-naġġ tal-merħla tiegħu. Aħna l-poplu tiegħu u n-naġġ tal-merħla tiegħu. Għajtu bil-ferħ l-mulej fl-art kollha, aqdu lill-mulej bil-ferħ, idħlu qudiemu bana ferriħi. Aħna l-poplu tiegħu u n-naġġ tal-merħla tiegħu. Kunu għafu lill-mulej u Alla u ħalaqna u aħna tiegħu. Aħna l-poplu tiegħu u n-naġġ tal-merħla tiegħu. Aħna l-poplu tiegħu u n-naġġ tal-merħla tiegħu. Idħlu mill-bibien tiegħu bana ta' ħajr, fil-btieħi tiegħu bit-tifħir, roddulu ħajr u birku ismu. Aħna l-poplu tiegħu u n-naġġ tal-merħla tiegħu. Għajjeb il-mulej għal dejjem it-tjieba tiegħu u minn żmien għal żmien il-fedeltà tiegħu. Aħna l-poplu tiegħu u n-naġġ tal-merħla tiegħu.
ħajkunu l-koll ħaġa waħda kif int missier inti fija u jiena fik. Il-bulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. Ġesu qal lid-disċipli tiegħu jiena id-dilja intom il-frejej. Min jibqa' fija u jiena fih dan jagħmel ħafna frott għax mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Jekk wieħed ma jibqax fija jintrema barra bħal fera u jinxef. Imbagħad frejej bħal dawn jiġbruhom u jixtuhom fin-nar u jinħarqu. Jekk tibqgħu fija u kliemi jibqa' fikom, itolbu kull ma tridu jingħatalkom. Din hi l-glorja ta' missieri li intom tagħmlu ħafna frott u tkunu dixxipli tiegħi. Kif ħabbni missieri hekk ħabbejtkom jiena, ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Il-kelma tal-mulej. Ifħir lilek Kristu. Ġesu jitkellem fuq id-dilja u l-frejej biex ifisser b'mod qawwi ir-rabta tad-dixxipli miegħu. U allura tagħna aħna lkoll dixxipli. U qed ifisser mod ċar li aħna marbutin ħaġa waħda miegħu. Għandna nkunu frabta intima miegħu u minnu nirċievu il-ħajja bħalma l-frejej jirċievu l-ħajja mid-dilja. Hekk biss jista' jkollna l-ħajja u hekk biss skop bħala dixxipli tiegħu. Fil-fatt jgħidu u din l-esperjenza tagħna wkoll bħala dixxipli mingħajru ma nistgħu nagħmlu xejn. Huwa hu li jagħtina l-ħajja, huwa hu li jagħtina l-imħabba, minnu ġejja l-qawwa biex nistgħu tassew ngħixu l-ħajja tagħna bħala dixxipli tiegħu. U għalhekk u jsemmi x'tiġrila l-fera jekk tinqata'. Jekk tinqata' tinxef, ma jkollix ħajja. Titlef l-iskop. Il-fera għandha biskop jekk maquda mad-dilja. Mill-bqija titlef l-iskop kollu. U jgħid ukoll Ġesu kif maqudin miegħu nistgħu nagħmlu ħafna frott bħalma il-frejej jagħmlu l-frott għax maqudin mad-dilja. Fil-fatt il-frott taraħ fuq il-frejej. Ma mhuwiex il-frott ta' dik il-fera tista' isa tgħid dan jiena tiegħi dal-frott imma maquda mad-dilja. U hekk aħna wkoll bħala dixxipli tiegħu nistgħu nagħmlu tassew il-frott jekk inkunu maqudin miegħu, jekk nirċievu l-ħajja minnu. U din narawha fil-ħajja ta' tant nies, ta' qaddisin. Imma anke qaddisin illi niltaqgħu magħhom fil-ħajja ta' kuljum. Kemm tassew jagħmlu l-frott għax maqudin ma' Ġesu. U kemm jagħmlu ġid, speċjalment bix-xhieda tal-ħajja tagħhom għax maqudin ma' Ġesu. U frott li żgur huwa riżultat ta' din l-għaqda ma' Ġesu huwa proprju l-unità l-għaqda. Il għaliex il-frejej għax maqudin
ma d-dilja mbagħad huma wkoll ħaġa waħda. Ma aħna nistgħu nkunu tassew ħaġa waħda jekk aħna maqudin ma' Ġesu. Din f'din il-ġimgħa dejni għallum fejn qed nitolbu għall-għaqda fost l-insara. Il għaliex tul is-snin kien hemm firdiet li għadna nbagħtu l-konsegwenzi tagħhom illum, firdiet li ġew propju għaliex kien hemm friej mhux maqudin mad-dilja li hu Ġesu. U allura t-talba tagħna hija li aħna naħdmu tassew biex ikun hemm dan il-frott ta' għaqda. Ġesu fl-istess diskors fejn jitkellem fuq il-friej maqudin mad-dilja jitkellem b'insistenza għamel talba kbira għall-insara u għal dawk kollha li jemmnu biex ikunu ħaġa waħda. Biex ikunu ħaġa waħda. U dini it-talba li nagħmlu aħna wkoll illum aħna u nilqgħu din il-kelma tiegħu nitolbuh li aħna nkunu maqudin miegħu dejjem b'rabta intima bħal fera mad-dilja. Nitolbuh biex aħna dejjem nemmnu li l-qawwa biex ngħixu l-ħajja nisranija ġejja minnu għandna bżonnu kontinwament mingħajru ma nistgħu nagħmlu xejn u nitolbuh ukoll biex inkunu kif talabu u kif rid minna strumenti ta' għaqda, ta' unità, ta' mħabba. Kull fejn inkunu ma wkoll naħdmu biex inkunu strumenti ta' għaqda ma' nies anki li għandhom twemmin differenti wkoll minna u dejjem nagħmluh dan biex ikonna l-ispirtu ta' Ġesu li talab mid-dixxipli li jkunu lkoll ħaġa waħda. Speċjalment matul din il-ġimgħa ħad tkun din it-talba li nagħmlulu ħerqana u dejjem faqda sħiħa miegħu għax hu id-dilja u aħna l-friej marbutin ma' din id-dilja. Irresqu issa it-talbit tagħna lil Alla b'fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kun mulej mal-Knisja tiegħek wejna biex tkompli ix-xanda l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Saħħaħ mulej ir-rabta tagħna miegħek biex inkunu bħal friej marbutin mad-dilja nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejna biex inkunu strumenti ta' mħabba, ta' paċi, ta' għaqda kull fejn inkunu u nitolbuk mod speċjali għall-għaqda fost daw kollha li jemmnu fik nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal-morda fl-isptarijiet u fid-djar tagħhom kemm Malta kif ukoll barra minn Malta. Nitolbuk biex ikollhom l-aħjar kura u nitolbuk anke għal dawk li b'xi mod qed jagħtuhom is-servizz meħtieġ nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal dawk li jħossuhom iżolati jew abbandonati jew qed ibatu minn problemi ta' saħħa mentali biex iħossu l-għajnuna tiegħek ukoll permezz tal-appoġġ u s-solidarjetà li jirċievu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex dejjem nożżu il-ħajja f'kull waqt tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk biex tilqa' fi ħdanek il-dawk li għaddew għall-ħajja ta' dejjem f'dawn l-aħħar ġranet speċjalment u tagħti il-faraġġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mulej b'sagrifiċċju wieħed magħmul darba l dejjem int ksibta lik poplu tajtu l-adozzjoni. Ħenna lina u għamel li fil-Knisja tiegħek ikonna l-grazzja tal-għaqda u s-sliem. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Bih inti wassaltna biex narfu s-sewwa tiegħek u nsiru ġisem tiegħu maqud sħiħ b'fidi waħda u mamudija waħda. Bih xerrit fil-ġnus kollha l-Ispirtu qaddis tiegħek li jammar fl-uliet adottivi tiegħek jaqadhom ħaġa waħda bejniethom u b'mod tal-għaġeb iħaddem fihom id-doni tiegħu ta' kull xorta u hekk jimla u jmexxi l-Knisja kollha. Għalhekk nissibu ma' tnejja tal-anġli u ferħ kbir nfaħruk u ntennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Ibierek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien si jingħata biex minn rajh ħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kullu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. U l-darba li niklu minn dan il-ħobs u nixorbu dan il-kalċi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċċa kontana li tolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatti lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omma Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen.
jew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna tobietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, wala daħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u laqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li Tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbuk mulej biex l-Ewkaristija mqazza li bija tqarbilna u naqadna miegħek iġġib tas-sew laqda tal-insara fil-Knisja waħda tiegħek. Bħalma hija minn issa is-sinjal tal-għaqda tal-fidili kollha fik. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Alla tagħna smat talb tagħna ejna u iqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti omna għalik jismat talb tagħna dak it-twilet talina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubejtna ħarissa minna tal-infern u ġenera rebeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Ikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Jenna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Obżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Imma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Imma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Imma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Imma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Imma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Imma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Imma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Imma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Imma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Imma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Maria Santissima urina li inti omna għalik jisma tal-plana dak it-twilet tal-lina rrit ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minnar tal-infern u ġenna l-erbeħ kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Ikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta sitna Marija marret iżżur qriba tagħha Santa Elisabetta. Jenna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Imma lik Marija bi grazzi mimli għamurejmijek imberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Imma lik Marija bi grazzi mimli għamurejmijek imberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Imma lik Marija bi grazzi mimli għamurejmijek imberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Imma lik Marija bi grazzi mimli għamurejmijek imberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Imma lik Marija bi grazzi mimli għamurejmijek perché inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Imma lik Marija bi grazzi mimli għal-mulejmijek perché inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Imma lik Marija bi grazzi mimli għal-mulejmijek perché inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Imma lik Marija bi grazzi mimli għal-mulejmijek perché inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Imma lik Marija bi grazzi mimli għal-mulejmijek perché inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Imma lik Marija bi grazzi mimli għal-mulejmijek perché inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma it-talb tagħna dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Ikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta Sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Is-sinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Imma lik Marija bi grazzi mimli għamurejmijek perché inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Imma lik Marija bi grazzi mimli għamurejmijek perché inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Imma lik Marija bi grazzi mimli għamurejmijek perché inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Imma lik Marija bi grazzi mimli għamurejmijek perché inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Imma lik Marija bi grazzi mimli għamurejmijek perché inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu.
Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma talbtana, dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Nissinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Obżnata kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma talbtana dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Obżnata kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina,
La tdaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Gloria lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti omna għalik jisma talbtana, dak li twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minna tal-infern u l-ġenna l-erbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana slim għalik. Li l kinajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Li l nitnidu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ija mela avokata tagħna dawwallejna dawk lajnin tiegħek tal-ħnina u urina wara dan turufnament in-Ġesu frott imbirek tal-ġuftijek. Oħanina, opija, oħelwa, Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif fis-sema ekta fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dinubietna bħal ma naħfru l-minuħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Gloria lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulejn mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistriħu fil-paċi. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattalbtana. Kristu il-qattalbtana. Misier eternalla. Enna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Enna lina. Spiritu qaddis Alla. Enna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Enna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina.
xebba kollok għaqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħniena, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera ta' qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħtana, Itlob għalina. amara tal-Ispiritu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tjieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' Lavorju, Itlob għalina. dar ta' Deb, Itlob għalina. arka ta' rabta ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewba ta' filolu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-midinbin, Itlob għalina. faraċ tal-migranti, Itlob għalina. faraċ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minn l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rosario Mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja, Edna lina. itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jisħoq inna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin midwejjaq ta' issa ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost iqtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerru fid-dinja tal-fin tal-irwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzoni, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Altar, imbirek l-Ispirtu Santu Parakletu, imbirka l-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tlok glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Ġusepp Parus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu. It-talba tar-Rużarju twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talb għallum. Min jixtieq jgħin il-Knisja tkompli il-missjoni tagħha b'mod partikolari fis-sitwazzjoni preżenti jista' jagħti donazzjoni online fuq knisja.mt/donazzjonijiet jew billi jċempel fuq in-numru tat-telefon 21-241-281 għal aktar dettalji. Grazzi bil-qudiem tal-ġenerożità tagħkom. Infakrukom biex nosservaw b'attenzjoni l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa u li nevitaw li noħorġu jekk mhux għal bżonn. Aħna nkunu magħkom il-ġdid għada filgħodu fid-9:09. Grazzi u nsellmilkom.